L-inkjesta maġisterjali brabta mal-mewt ta' Stephen Manjon fl-emerġenza waslet fl-aħħar tagħha biex il-ġimgħa d-dieħla din mistennija anke tintbagħat lill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali. Manjon ta' 55 sena mill-Belt miet nhar is-27 ta' Awwissu bil-lejl waqt li kien fis-sala ta' stennija tal-emerġenza fl-Isptar Mater Dei fejn mara l-ħabta ta' 8 ta' filgħaxija minħabba uġigħ kbir f'sidru. Waqt li filmati mis-CCTV urew li saritlu l-ewwel vista wara bi 17-il minuta mill-awtopsja rriżulta li l-kawża tal-mewt tiegħu ma kienx attakk tal-qalb kif kien maħsub oriġinarjament. Mid-dettalji li ħarġu s'issa jirriżulta li Manjon kien ilu minn filgħodu jilmenta mill-uġigħ f'sidru. L-ewwel irrikorra fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Furjana akkumpanjat minn persuna. Minn hemmhekk 40 minuta wara ġie rakkomandat lilhom li jmorru l-isptar fejn Manjon spiċċa jmut ftit sigħat wara. Sussegwentament infetħu żewġ inkjesti, waħda maġisterjali kif inhi l-proċedura u oħra ordnata mill-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bella dwar il-kura u l-ħin tas-servizzi li ngħata r-raġel qabel miet. One News jinsab informat li l-esperti mqabbdin fl-inkjesta maġisterjali il-ġimgħa filgħodu kellhom laqgħa mal-maġistrat inkwirenti Joe Mifsud. Nifhmu li minbarra li dawn li ppreżentaw ir-rapporti tagħhom ukoll waslu għal konklużjonijiet u rakkomandazzjonijiet tagħhom. F'dak il-każ din l-inkjesta tkun ingħalqet f'inqas minn ġimgħatejn li seħħ il-każ.